Noħdukom lura f'lejla fid-disejnijiet. Illaqgħukom ma' Suffaru. Li sa minn xkunitu kien jibla għad-doġġ. Tantu hekk illi meta kien żgħir, ommu tagħtu papra tal-plastik fil-banju biex jilgħab u belaħħa. U minn hemm ma baqax jitkellem iżda beda. Soffan, għammarru x'iżobb qed tagħmel hemm ġew? U dan sieħbu li mindu żgħir dejjem kien hemm ma' Suffaru. Bniedem nervuż, jasal, imma qalbu jagħtielek. Li qatt ma fehem kien għaliex għalawielu t-Tiġieġu. Għased bik fenek maddu għek. Mala jostrejna kem dobdajt. Kemmu sabiħ da minn fejnu. Garden? Sabiħ, 3 lejra. Jara, uċċalla dan kien 3 lejra dak. Asma, miftijem ma wahda. U għanda ġib il-ħabiba. Miż-żejtu. U għammurru aħjar mill-ġimgħa l-oħra. Il-lejla mbaqnu ħabib. La. Il-lejla kienet għaddejja bomba. Waqt, one more try. Bom, digi, bom. Sfin, bit ta' sor meżaġerat. When I'm with you, it's paradise. Xilager u bela tequila minn tad-dudu. Jaqfu waħseb. Ix-xorb jitfilek ix-xema. Ebżax, aħna għandna x-xema. Waħdu drink Suffan. Ġib drink ieħor Suffan. Slippery nipple u B52. U 2 baqa' għaddejjin hekk sa mal-kamra bdiet iddur bihom. Attandi. Fej l-ostja din, Għadna barra. Tejt baqqanna jew. Ma melnix. Fej. Xuġieħ taras. Jaw, daħħal rasib fl-speaker, rġajt. Vizzju, mazza. Ewa ċara, mux il-sinema, għak xieġralu salsiti. Il-braħ mux jemkien ġena għaw Titanic. Sejsata dik rosu. Mux bil-forsa lek merqiċ. Għata, xieġralu. Terremot. U Los Iris! Ġallu ġaga Los Iris!
Zopp, bidillu ismu semmeħ Ġeska. Asma, urrit, tajġralu xaġa nejt, uħħa. Ir-Reeds diskotek m'għadux hemm. X'issob ġralu rrit? Kif qiegħed ma' subscribe, hey!